Insellem is-semija kollha tal-Għada Marija f'dan il-moment u l-katakezi tal-lum li sejrin nirriflettu dwarha. Hekk se noħduha mill-ktieb tal-Profeta Eżekjel kapitlu 34 mill-ewwel vers sal-vers 16. Eżekjel chapter 34 minn vers 1 sa vers 16. Sir ftit twila nisimgħu mbagħad nirriflettu ftit dwarha. U ġietni l-kelma tal-mulej u qalli: O bniedem, ħabbar kontra r-rajja ta' Iżrael. Ħabbar u għejdilhom lir-rajja. Hekk jgħid sid il-mulej: ħażin għalihom ir-rajja ta' Iżrael li jiraw lilhom infushom. Jaqgħu mhux lin-naċ jiraw ir-rajja. Intom tixorbu l-ħalib u tilbsu s-suf tagħhom. Toqtlu n-naċ imsemna u l-merħla ma tirawix. Id-dajfa ma saħħaħtuhomx u l-marida ma fejjaqtuwix u l-midruba ma dewwejtuwix. Il-dik li tbedet ma ġibtuwix lura. Lanqas ma fittixtu l-mitlufa imma mexxejtuhom b'saħħa u b'qalb jibsa. Huma xterdu għax ma kellhomx raj u saru l-ikel ta' kull bima selvaġġa u xterdu. Intilfet il-merħla tiegħi fuq kull muntanja u fuq kull għolja. Ma wiċċ l-art kollha xterdet il-merħla tiegħi u m'hemm ħadd min jistaqsi għaliha, m'hemm ħadd min ifittxa. Għalhekk ja rajja, issimgħu il-kelma tal-mulej. Daqskemm jinħajjejt sid il-mulej, billi l-merħla tiegħi waqgħet priża u saret il-merħla tiegħi l-ikel ta' kull bima selvaġġa għax ma kienx hemm raj, u billi r-rajja tiegħi ma fittxewx il-merħla tiegħi u r-rajja għadu jiraw lilhom infushom bla ma jiraw il-merħla tiegħi, għalhekk ja rajja issimgħu il-kelma tal-mulej. Hekk jgħid sid il-mulej: Arawni ġej ar-rajja, neħdilhom minn taħt idejhom in-naċ tiegħi u ma nħallihomx jiraw iżjed il-merħla u ma jirawx iżjed ir-rajja lilhom infushom. U jiena nsalva l-merħla tiegħi minn ġo ħalqhom u ma tibqax aktar l-ikel tagħhom. Għax dan jgħid sid il-mulej: Arawni, hekk jien se nfittex in-naċ tiegħi u nieħu ħsiebhom. Bħalma r-raj jaħseb fil-merħla tiegħu meta jsib ruħu f'nofs in-naċ imxerda tiegħu, hekk naħseb jien fin-naċ tiegħi u nsalvhom minn kull fejn xterdu fi żmien isħab u switt tal-ajru. Noħroġhom minn qalb il-popli, niġborhom mill-artijiet inġibhom lejn arthom. Nirhom fuq il-muntanji ta' Iżrael, fil-widien u l-meddit kollha tal-art, f'merad bninat nirhom u fuq l-ġbla għolja ta' Iżrael tkun merathom. Hemm jinxteħtu f'mera bnina u jimirħu far tajba fuq il-muntanji ta' Iżrael. Jiena stess nera n-naċ tiegħi u jiena inserrahom, oraklu ta' sid il-mulej. Jiena nfittex il-mitlufa, nreġġa' lura l-imxerda, ninfaxxa l-ġrieħi tal-miġruha u nqawwi l-marida, inħares is-smina u l-qawwija u nirhom bil-ġustizzja. Il-kelma tal-mulej, inroddu ħajr lil-Alla. Din il-kelma sistijaj li għadna kif smajna mill-profeta Eżekjel fl-Antik Testament hija kelma ibsa ħafna. Hija kelma ibsa, hija kelma li tħamrinna wiċċna, però hija kelma li hija vera. U għax hija kelma ta' Alla ma nistgħux impoġġuha fil-ġemp, għalfejn hija kelma ibsa li hija kelma li qed tindirizza eżistijaj lir-rajja fil-Knisja. Qed tindirizza lir-rajja propjament tal-poplu ta' Iżrael, però il-kelma tal-Alla relevanti għalina llum nifhmu biha ir-rajja li qegħdin imexxuna llum, ir-rajja spiritwali tagħna. Ġifieri primarjament dawk li huma saċerdoti maqudin ma' l-isfijiet tagħhom. Ir-responsabilità eżistijaj tas-saċerdoti fil-Knisja, tar-rajja fil-Knisja, hija responsabilità tremenda quddiem Alla. Meta żagħżugħ jaċċetta s-sejħa s-saċerdozju, qiegħed jitabba b'responsabilità kbira fil-qalb tiegħu.
li tkun saċerdot ma jfissirx illi għandek xi karriera fil-Knisja. Kemm se tilħaq, kemm ħassir xi kanunku, xi monsinjur, xi isqof, xi ħadd imlaħħaq il-Vatikan, xi ħadd imlaħħaq f'xi awtorità. Is-saċerdozju mhuwiex karriera fil-Knisja. Minħabba l-element għadnub fina però faċilment li dinha tiġri. Faċilment li dinha tiġri u ġrat. Fi żmien San Franġisk pereżempju eżistijej, kien hemm diversi dnubiet tas-saċerdoti li Franġisku ra, Franġisku ma ħbihomx, Franġisku affrontom sabiex ikun jista' jġeddet il-Knisja. Huwa fatt li l-Knisja biex tiġġedded fil-qalba tagħha tiġġedded il-qalb tas-saċerdot. Għalhekk aħna ta' spiss nitolbu anka u għaw Malta l-Grazzja Alla għandna din it-tradizzjoni tan sabiħa li kien daħħalha Monsignor Grima, l-fundatur tad-dar tal-kleru u anka tas-sorjiet tad-dar tal-kleru l-qadija taċ-ċinaklu, illi nitolbu għal dussija tas-saċerdoti, xi ħaġa li anka hekk għadha mexja fi gżiritna, li ta' spiss darba fix-xahar isir dan it-talb. Il-bżonn li nitolbu għal dussija tas-saċerdoti jeżistijej għaliex mill-dussija tas-saċerdoti tiddependi ħafna il-qdusija tal-poplu ta' Alla. Din hija verità li hemm min ma jemminix, hemm min ipoġġiha fil-ġenb, hemm min jgħid li tista' tkun differenti. Però r-realtà turina dejjem illi kif jgħid l-istess Konċilju Vatikan it-Tieni meta fil-Presbiterorum Ordinis jitkellem il-qdusija tas-saċerdoti jgħidilna huwa fatt li naraw fl-istorja tal-Knisja li minkejja li l-mulej jinqeda b'kull saċerdoti ma' saċerdoti qaddisa huma strumenti kbar fidejn Alla. Però daqskemm saċerdot qaddis eżistij jista' jiġbed tant persuni fil-Knisja u lejn il-mulej Ġesu fil-ħajja tagħhom. Biżejjed naraw il-figura ta' San Piju tal-Pjagi fi żminijietna, saċerdot Kabuċin, il-kurat ta' Ars, San Ġwan Marija Vianney fi żmienu fil-parroċċja ta' Ars fi Franza, Ġwani Pawlu t-Tieni, ukoll huwa saċerdot, kemm tant nies madwar id-dinja waġibat lejn Kristu. San Ġorġ Preka anka fi gżiritna, mhux l-uniku wieħed imma gżiritna Grazzja Alla kienna diversi saċerdoti b'fama ta' qdusija. Saċerdoti li verament iddedikaw ħajjithom għal Kristu, għal Knisja u għal poplu. Però daqskemm jagħmel ġid eżistijej, saċerdot li jimxi fi triq ta' qdusija, daqstant uħor jagħmel ħsara saċerdot illi mhuwiex jista' eżempju, saċerdot illi mhuwiex iħaddam verament il-fidi nisranija u mhuwiex qed jaqdi id-dmirijiet tiegħu u s-sejħa tiegħu tas-saċerdot. Hija qibsa li nitkellmu b'din il-mod għaliex is-saċerdoti aħna huma ħafna l-qalbna. Imma eżistijej jridu naffrontaw anke l-verità illi n-nuqqasijiet tas-saċerdoti iktar u iktar meta jkun hemm skandli pubbliċi, il-ħsara kbira li ssir fil-qalb tal-poplu ta' Alla hija kbira. U Alla mhuwiex indifferenti għal din il-ħaġa. Alla jirreaġixxi dan li qed jurina propju dan il-messaġġ profetiku tal-profet Eżekjel. Li huma id-dnubiet li il-profeta qiegħed biex ngħidu hekk jattakka fil-qalb tar-rajja tal-poplu ta' Alla fi żmienu. Jgħidulhom intom tixorbu l-ħalib u tilbsu s-suf tagħhom toqtlu naċim semna u l-mera ma tarawiex. Jiġifieri intom qed tapprofettaw lilkom infuskom minn fuq dar il-merħla. Is-saċerdozju eżisti huwa servizz lejn il-komunità. Huwa servizz ta' qadi, huwa qotja li inti qed tingħata kompletament b'ruħek u b'ġismek maqut ma' Ġesu fuq is-salib għal ġid tal-komunità nisranija. Il-komunità mhix idem biex inti tara se takkwista minn fuq dara bħala r-raj tagħha, imma qed hemmhekk biex inti tingħata għaliha. U allura forsi dan huwa wieħed mill-nubiet qiebsa sistej jew aħjar karatteristika li m'għandix tkun fil-qalb ta' dawk li ħadnu din il-vokazzjoni saċerdotali. Illi ma tinqeda qatt bil-poplu ta' Alla biex tigwadanja xi ħaġa personali int. Ma tinqeda qatt bil-poplu ta' Alla biex tippromovi lilek innifsek. Ma tinqeda qatt bil-poplu ta' Alla sabiex int tagħmel isem. Ma tinqeda qatt bil-poplu ta' Alla sabiex inti tkun popolari. Sabiex inti tkun f'postijiet ewlenin fejn kulħadd irid isellimlek fiċ-ċentru tal-attenzjoni. Kemm hu faċilment ir-raj faċli ħafna illi jinqeda bil-merħla mhux biex jiraħħa imma biex jikol minn fuq dara.
Din hija attitudni eżistijaj illi l-profet Ezekiel qiegħed jikkundanna. Hija xi ħaġa li aħna nirtolbu anka għar-rajja tagħna, għas-saċerdoti tagħna li ma jaqgħux f'din it-tentazzjoni li x-xitan jagħmel minn kollox biex ikisser saċerdozzi u eżistijaj u saċerdota x'jekk ikisser lilu kif għallina darba Ġesu nidrob ir-raj u tinferex il-merħla. Ħaġa oħra li il-profet Ezekiel qiegħed jikkritika bil-qawwa kollha tal-Ispirtu, id-dajfa ma saħħaħtuwiex u l-marida ma fejjaqtuwiex, il-midruba ma dewwejtuwiex u l-dik li dbetet ma ġibtuwiex lura, lanqas ma fittixtu l-mitlufa, imma mexxejtuhom b'saħħa u b'qalb qiebsa. Dimensjoni importanti sistijaj fil-vokazzjoni tas-saċerdozju hija d-dimensjoni tar-raj li jfejjaq. Tar-raj illi jfejjaq. Ġesu eżistijaj jaqsam ma' kull saċerdot il-ministeru tiegħu ta' fejqan. Jidher fl-aqwa tiegħu fil-mument tal-qrar meta s-saċerdoti qiegħed iqarar u fil-mument meta s-saċerdoti qiegħed jagħmel is-sagrament tad-dilka tal-morda. Però id-dimensjoni ta' fejqan, il-karizma tal-fejqan mutija lis-saċerdot bil-grazzja tas-sagrament tal-ordni sagri mhijiex marbuta miss mal-qawwa sagramentali li s-saċerdot li jirċievi fis-sagramenti tal-qrar u fis-sagrament tal-ġisma tal-morda. Imma minnu nnifsu s-saċerdot isir persuna li jġib il-fejqan f'komunità fejn hemm firdiet. Anke jekk naħdu daqsxejn anke fuq il-livell lokali tagħna. Tkun ħasra jekk ikun hemm saċerdoti li huma stess ikunu involuti f'piki li jkun hemm fil-parroċċi. Tkun ħasra jekk ikun hemm saċerdoti li huma stess ikunu qegħdin jippromovu, jiffumentaw sitwazzjonijiet li jmorru kontra anka dak li jitlob minna id-dioċesi tagħna. Illi jkunu involuti firdiet flok ikunu mezz ta' għaqda u ta' rikonċiljazzjoni. Għal is-saċerdot jinserta jżomma partit, magażin, allura jippromovi dak u mhux il-ieħor u minn taħt ikun hemm dan it-tip ta' taħwit. Tkun ħasra kbira u skandlu għall-Knisja, għall-poplu ta' Alla, għad-dinja u hija weġa kbira fil-qalb ta' Alla. Flok is-saċerdot ikun persuna li jfejjaq, jista' jkun persuna li u l-ħsara li jista' jagħmel mhux faċli għalkemm tfejjaqa. Ngħidu dan b'weġa eżistijaj. Però ngħidu dan b'verità ġisu għalina l-verità teħliskom u sabiex inkunu nistgħu nitolbu. San Franġisk eżistijaj, din kienet ħafna fil-qalb tiegħu, kien jgħid iva jiena nara d-nub tas-saċerdot, imma qed nara Kristu fih. L-edewa tal-Knisja, il-Katri Valdesi fi żmien San Franġisk, kienu jxandru b'mod pubbliku d-nubit tas-saċerdoti sabiex in-nies jgħidulhom temnux fihom itilquhom għax dawk medinbin li qed jagħmlu mhux tajjeb. Franġisku bil-maqlub jara d-nub tas-saċerdot imma jibqa' jinsisti irridu naraw il-preżenza tal-Mulej Ġesu. U f'dan l-ispirtu li qed naqsam magħkom din ir-riflessjoni bbażata fuq il-kelma tal-Alla llum. Nitolbu lis-saċerdoti eżistijaj u ħafna saċerdoti huma strument ta' fejqan. Kemm saċerdoti eżistijaj li naf jien li jġibu rikonċiljazzjoni fil-familji. Familji miġġildin, saċerdoti jippruvaw verament jagħmluhom paċi. Żwiġġijiet li qed jitkissru, saċerdoti jippruvaw ifejquhom. Żgħażagħ li jitkissru għax jitlu f'tant problemi u s-saċerdoti jippruvaw ifejquhom. Din l-immaġni eżistijaj sabiħa tas-saċerdot li qed ifejjaq il-dawk li huma midrubin, il-dawk li huma mweġġajn. Il-profet Ezekiel però għandu anka eżistijaj ċanfira għal dawk ir-rajja li ma jfittxux il-mitlufa. U din hija riflessjoni rridu nagħmlu eżistijaj. Xi kuntant saċerdoti għandhom żelu biex ifittxu il-mitlufa dawk li tbedu. Però ġieli jiġri s-saċerdoti jsibu lilhom infushom f'ċirkustanza fejn nista l-Knisja stess jagħmluhom ħafna diffiċli sabiex ikunu jistgħu ifittxu il-naġa il-mitlufa. Għaliex iridu jiċċelebraw ċentinarji, iridu li l-flus jonfquhom f'ħafna arti u pitturi ġodda, iridu li l-flus jintefqu fil-festi, iridu li l-flus jintefqu f'ħafna opri, imma Alla ħares għandek bżonn tapplika daqsxejn flus għal opra pastorali. Sabiex il-kappellan, sabiex l-arċipriet ikun jista' verament jagħmel xi ħaġa ta' evanġelizzazzjoni għax jibda jsib met ostaklu. U forsi mill-iktar nies illi jkunu qrib tiegħu. Hija ferita sistijaj vera illi għandna fil-Knisja tagħna f'Malta. Ma nistgħux inħallu għaddejja. Ikun gwaj jekk nagħlqu għajnejna għal din ir-realtà.
Ejjew nagħtu support lis-saċerdoti tagħna li jridu verament ifittxu il dawk li tbedu. Is-saċerdot mhuwiex hemm biss għal dawk li diġà jmorru l-Knisja. Din iċ-ċanfira propju tal-profeta li qed jagħmel. Ma fittixtux il-mitlufa. Ma fittixtux il-mitlufa. Immaġina int saċerdot tisma' l-Ġesu jgħidilek din. Wara li tkun tajt ħajtek lil-mulej bħala saċerdot, il-mulej jgħidlek int fittixta il-mitlufa. Jew qed iddur b'ta' madwarek biss. U dak li l-mulej qed jgħid is-saċerdot qed jgħidu għalina lkoll. Din hija sejħa tagħna bħala Knisja li aħna nfittxu in-naċ il-mitlufa eżistijaj. Li aħna nimpenjaw lil nfusna f'ħidma serja u vera ta' evanġelizzazzjoni. U ninsisti, hemm bżonn li naħdmu jitfid fl-imkien bħala Knisja, għax dan hu lan tagħna bħala Knisja. Aħna bħala Knisja l-missjoni tagħna mhux ninsiru mużew, mhux ninsiru mużewijiet biex jiġu turisti u jiġu l-barranin u joqogħdu jaraw iż-sbuħija ta' knejjes tagħna, ma jfisser xejn eżistijaj. Xejn. Dak li jagħmlu ta' qabilna ġibnieh fossilizzat f'mużewijiet. Mentri l-kelma talla timbuttana biex aħna ma nkunux mużew, maħniex vetrina. Ejjew warawna, araw il-rikezzi li għandna, araw l-ilbis li aħna għandna, maħniex vetrina eżistijaj. Saċerdot ma jsir saċerdot biex jiddandam x'il-bies eżistijaj liturġiku. Imma biex jaqdi, biex jilbes il-fardal, biex ikun bħal Kristu. Ġesu li fuq is-salib ma kien fih l-ebda sura, ma kien fih l-ebda ġmiel waqt li qed ifittex li jsalvana. Is-saċerdot huwa dak li ma fih l-ebda sura u l-ebda ġmiel għas-soċjetà. Ma jistax jaffordja li jidher ħelu, ma jistax jaffordja li jidher li huwa xi ma nafxiex. Ma jrid ikun identifikat ma' Ġesu fuq is-salib li biex ifittex in-naġa mitlufa li tkollu kuraġġ li jaqlaħħa, li jrid jaqlaħħa, li jrid ibati, li jrid isofri, li jrid jagħmel is-sagrifiċċju. Dak hu r-rajt tajjeb li jataħħajtu għannaċ tiegħu. Però aħna żisirdu ngħinu s-saċerdoti tagħna u mhux aħna stess nkunu tostakli għalihom meta jibdew jieħdu dawn l-inizjattivi pastorali li grazzi tal-anka fid-deċesi tagħna diversi saċerdoti qegħdin jieħdu dawn l-inizjattivi. Ħalli anka dak li talab minna s-sinodu diċesan, l-evanġelizzazzjoni waħda minn dawn il-valuri kbar li s-sinodu proponinna nkunu nistgħu naħdmu fiha l-kull kemm aħna. Il-profeta jkomplijejtu ma xterdu għax ma kellhomx raj u saru l-ikel ta' kull bima selvaġġa u xterdu. X'qed jgħid il-profeta? Jgħid minħabba li r-rajja ma gwidawx il-merħla, il-merħla spiċċat tinferex u waqgħet ikel għal ħadd ieħor. U dina l-ħares qatt eżistiet tkun iċ-ċirkustanza tagħna. Jekk ir-raj ma jiftaħx għajnejn il-merħla, faċilment iżvija fit-triq tagħha. Llum il-ġurnata eżistij din hija il-Ministeru tal-Predikazzjoni illi kull saċerdot huwa msejjaħ sabiex iħaddan huwa l-ewwel tmir tiegħu. Jgħidilna l-Konċilju Vatikan it-Tieni. Anka dokumenti reċenti ta' Knisja li trattaw il-ħajja saċerdotali. Il-Ministeru tal-Kelma huwa ministeru importantissimu. Illi aħna għandna nistennew mis-saċerdoti tagħna li waslunna l-kelma tal-mulej mhux l-idea tagħhom, mhux l-opinjoni tagħhom, mhux jaħsbu huma. Saċerdot biex iwassal il-kelma talla u mhux il-kelma tiegħu. Biex iwassal dak li l-mulej urinna fil-Vanġelu u mhux nixtieqdulna t-teoloġi, mhux jaħseb dak u x'jaħseb l-ieħor. Xi kultant faċilment nistgħu naqgħu fl-iżball illi nippritkaw xejn kulħadd barra xtejt il-Knisja u barra xejn Kristu. Importanti jeżisti, is-saċerdot mhux fil-klim tiegħu fil-predikazzjoni tiegħu mhux hemm biex jintoġob lanqas min nies fil-Knisja. Għax il-kelma talla ma ddoqx dejjem tajba l-kulħadd, anke internament fil-Knisja eżistijaj. Ma s-saċerdoti hemm anke fid-dinja mhux biex jgħid affarijiet ħajċab xpulu, ħalli jieħdu pjaċir bih. Imma biex jgħid dak li l-kelma talla twassalna biex ngħidu anke jekk fid-dinja tal-lum nidru li qegħdin nistunaw u mhux nix qegħdin ndoqqu mużika illi n-nies jieħdu pjaċir jisimgħuha. Saċerdoti m'għandniex nibżgħu eżistijaj. Inxandru din il-kelma talla. Jekk nonqsu minn dan, Profet Eżekjel jabbina b'din ir-responsabilità li n-naċ jistgħu jitfixklu u jistgħu jinxterdu u jaqgħu fikel ħaddieħor minħabba fina. Meta l-Knisja telaq ħalqa, meta l-Knisja ma titkellimx, meta aħna bħala saċerdoti ma nurux il-verità, faċilment il-gideb tad-dinja ta' żminna ħafna nies jispaċċaw vittmi tiegħu. U jibdlu kif ġara fl-Eden il-verità jibdluha ma' gidba.
isiru priża tal-għadu, l-għadu tagħna li x-xitan. Is-saċerdoti tiegħi għandu qawwa tremenda bil-ministeru ġimgħat lilu sabiex kif għamel Ġesu kif jgħidilna San Ġwan, Ġesu ġie jħott l-mejjel ta' Satana, is-saċerdot ukoll irid iħott l-mejjel ta' xitan fil-qlub ta' tant u tant nies. U allura nitolbu tiegħi għas-saċerdoti tagħna. Ejjew inħalluhom isemmawna l-vuċi tagħhom biex isemmawna l-vuċi ta' Ġesu, biex isemmawna l-kelma tal-Alla. Ejjew nissapportjaw il-ministeru tal-kelma fil-qalb ta' tant u ħajja ta' tant saċerdoti. Ejjew verament ħanejtek namlulhom faċli, mhu speċjali l-iktar nies li jkunu qrib tas-saċerdoti fil-parroċċi, illi mhux jabbu lis-saċerdoti b'ħafna pisijiet żejda li m'għandhomx ikunu hemm, imma jirrikonoxxu x'inhi is-sejħa vera tas-saċerdot. U għalhekk qed nagħmel riflessjoni ta' llum, ma nixtieqx niftehim ħażin, m'inhiex nattakka s-saċerdoti. Imma dak li qed nagħmel huwa ejjew nifhmu x'inhi l-vokazzjoni tas-saċerdot. Naraw ukoll x'jistgħu jkunu l-aspetti negattivi eżistijej fil-ħajja tas-saċerdot sabiex aħna ngħinu lis-saċerdoti tagħna jgħixu fil-verità din is-sejħa tagħhom. U l-mulej xejn eżistej quddiem din is-sitwazzjoni daw ir-rajja. Jgħid illi għax intom m'intomx tiraw din il-merħla kif għandkom tirawha, jiena nnifsi issa sejjer nira. Mbagħad naraw il-Ġesu fit-Testament il-ġdid li jgħid li huwa ir-raj tajjeb. U din hija twissija kbira. Jekk intom saċerdoti ma tgħixux il-vokazzjoni tagħkom, ma taqdux dak li intom wettu li taqdu, Alla l-imbierek jieħu azzjoni u jara kif jira il-merħla tiegħu huwa. Għax il-mulej għalih il-poplu tiegħu huwa prezzjuż. U jekk ikun f'dawlek fidejk u inti ma qdejtx il-missjoni tiegħek, ifittex mod ieħor kif hu sejjer iwassal verament gwida lill-poplu tiegħu. Allura raw eżistijej. Alla ma jibqax indifferenti. Il-mulej jieħu azzjoni huwa. U aħna għandna nitolbu għal dan. Għandna nitolbu. Jekk qegħdin f'ċirkustanza f'parroċċa f'grupp komunità fejn ir-rajja spiritwali tagħkom, is-saċerdoti tagħkom mhumiex verament qed iwaslulkom il-kelma tal-Alla, mhux qed jibnukom f'komunità ta' fidi, itolbu lil mulej jagħmel xi ħaġa huwa fil-qalb tar-rajja tagħkom, fil-qalba ta' dik il-komunità. Għaliex Alla jieħu azzjoni meta r-rajja ma jeħdux azzjoni huma. Meta r-rajja jabdikaw jinżlu mir-responsabilità tagħhom. Il-mulej dik ma jħallihiex għaddejja. Għaliex kull persuna li l-mulejja f'danna hija prezzjuża. Id-dem tal-mulej xerra tal-kulħadd l-istess fuq is-salib u hu jibqa' jagħti ħajtu għalina kuljum fl-Ewkaristija bis-saċerdoti tiegħu ħalli jġeddet il-Knisja. Ejjew nitolbu minn qalbna eżistij għal aktar vokazzjonijiet saċerdotali u għal qdusija fil-ħajja tas-saċerdot. Mhux speċjalment nitolbu l-Omna Marija, Omm is-saċerdoti, sabiex is-saċerdoti jidaħluha fil-qalb tagħhom f'ħajjithom kif għamlu l-apostli fiċ-ċenaklu. Jekk nagħmlu dan, il-mulej qed naslem.